Din hija Swor Bartolomea li nhar il-ġimgħa se tkun qed tagħlaq l-età sabiħa ta' 100 sena. Swor Bartolomea tgħix fil-kunvent tal-Agostinjani f'Ħalqormi li llum il-ġurnata jilqa' fih 11 il soru. Marija Antonja Galja li meta saret soru ħadet l-isem ta' Swor Bartolomea twildet Kerċa Mawdeġ fit-12 ta' Jannar tal-1924. Jien twilit Kerċa. Ħanejlek fejn ukoll, ħanamlu bid-dettal. Fisqa li jgħidulu ta' Pilatu. Illum m'għadux hekk, illum sa sqa number 2. U konna 8 familji hemmhekk, imissa ma fadal ħadd. Tirrakkontana kif iddeċidiet li tidħol soru meta kellha 27 sena. Meta tlajt biex inqer, għalli l-ħajja tiegħi kollha. Fl-aħħar għalli Ġesu irridek għalija. Għalli inti għandek 27 sena, għalli t-tawwalx iktar. Dan kien fis-16 ta' Lulju. Għatta ma nistaf bissem fit-tax nidħol. Imbagħad f'Ottubru li ġie ta' wara fil-first tħalt soru. Hija qaltilna kif għal xi snin kienet isservi bħala headmistress u minn taħta għaddew bosta studenti li lum il-ġurnata għandhom il-professjoni tagħhom. Fil-bidu għamilt ftit snin head teacher ta' hawnhekk ta' Ħalqormi. Insomma, għaddew se tfal minn taħt idejna wkoll, jiġifieri illi komplew il-ħajja tagħhom ta' għal teacher ngħidu aħna jew hekk. Sa ftit tal-ġranet ilu Swor Bartolomea kienet għadha tinżel għall-Qudies kuljum fil-kappella f'waqt li kienet tieħu ħsieb il-qari tal-Qudies kif ukoll iddoq il-qampina. Qabel ma mrat, kont meta niġi l-kappella fil-ħodu, mmur indoq il-Qudiesa 12 tok. Imbagħad matul il-ġurnata nara il-Qudiesa li jmiss kif nirranġawha. Għal 40 sena sħaħ kienet segretarja tal-parroċċa ta' San Bastian f'Ħalqormi li lejh għandha devozzjoni kbira. Iżda x'kien is-sigriet ta' Swor Bartolomea li wassala biex tgħix 100 sena? Il-mulej Ġesu kemm ħabni, kemm fittixni ju, he picked me up from among sinners. Ma naqasx ukoll li Swor Bartolomea tgħaddi messaġġ liż-żgħażagħ. Nieħdu ħsieb tar-ruħ minn tagħna għax din hija kif qed l-ewwel l-essenzjal. L-aktar importanti li għandna nagħtu każ tiegħu fil-qant meta tmut kif naqbad ngħid. Illi l-alla mhux se taħod il-bank tal-flus li jkollok hu. Il-merti li tkun ksibt fil-ħajja tiegħi. L-erbor nofsinhar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek akkumpanjat mis-Sinjura Elmeri Grek għamlu żjara fil-kunvent tal-Agostinjani sabiex jawguraw li Swor Bartolomea feluq snina. U ringrazzjaw ukoll is-sorijiet għall-ħidma prezzabbli tagħhom f'dan il-kunvent u x-xogħol illi għadhom jagħmlu fih dan is-soċjetà Maltija.